Mill-erba se jibdew jitqasmu ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa, miżura tal-Budget 2020 u li semmiet fil-Pjan ta' Riġenerazzjoni Ekonomika. Din il-miżura se tiswa 11 miljun u nofs euro u se tolqot 212,000 ħaddiem. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li l-Gvern qed jimplementa din il-miżura minkejja l-isfidi. U din miżura hija waħda minnhom hija importanti għaliex kull min jaħdem qegħdin jirrikonoxxu x-xogħol tiegħu billi nagħtu tal-li qed ngħidulu tax refund. Ngħidulu tax refund għax fil-fatt anke min ma jħallas taxxa ukoll se nippremjawh billi jirċievi 68 euro ċekk u min jaqla iżjed minnu jaqla 40, min jaqla ħafna il-ċekk ma jeħdux. Però tiġi tiswa l-Gvern 11 miljun u nofs u se jibdew iċ-ċekks jitqasmu minn għada. Il-Professur Cicluna spjega li min jaqla l-inqas jirċievi l-ikbar ammont ta' rifużjoni tat-taxxa. Din il-miżura hija intiża li tkompli tifrex il-ġid li ħoloq il-pajjiż fl-aħħar snin. Il-ħaddiema se jirċievu ċekk ta' bejn 40 u 68 euro. Min idaħħal iżjed minn 60,000 euro fis-sena mhuwiex eliġibbli għal din l-iskema. Il-Ministru Cicluna qal li l-isfidi preżenti qegħdin jitolbu li l-Gvern jinjetta l-flus biex jistimula l-ekonomija, anki permezz tal-Pjan ta' Riġenerazzjoni Ekonomika. Qegħdin nippumpjaw 1% tal-GDP kull xahrejn billi dana, issa meta żidna miegħu dak il-budget jew mini budget ta' 900 miljun, allura hemmhekk qed nuru li aħna dak li ġemmajna qegħdin nagħtuh biex l-ekonomija tagħna ma tbatix, tibqa' kompetittiva u tibda tiġġenera il-flus minn barra. Mistoqsi wkoll dwar l-għajnuna lin-negozji permezz ta' differimenti tat-taxxa, il-Ministru stqarr li minn Lulju dawn għandhom jibdew iħallsu l-pagamenti l-ġodda li jkunu dovuti lid-Dipartiment tat-Taxxi. Applikaw xi 8,000 enterpriża li talbu li jiġi posposti il-pagamenti. Aħna nixtiequ li minn Lulju il-bolla u t-taxxa tal-ħaddim tibda titħallas mod regolari, però dak li għandu jagħti blura għandu 12 xahar biex iħallsu, fl-istess ħin hemm il-refunds tal-VAT u anke tat-taxxa tal-kumpaniji jistgħu jiġu posposti sakemm fidejn l-enterpriża tiddeċiedi meta tkollha il-mezzi biex tibda tħallasom lura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.